allura l-episodju ieħor ta' Żona Mondjali. Illum il-programm se jkun ħarja differenti e kif l-editur Antonello Vela kellu l-opportunità sabiex intervista partitarju tal-Awstralja John Sherry li minn hawnhekk nsellimlu u nawguralu s-suċċess li jagħmel il-pajjiż li jżomm miegħu. Grazzi Wayne, maħna għanna l-lum lil-John Sherry, partitarju tal-Awstralja li aċċetta li jinaqat maħna għal din l-intervista qasira li jisir namlulu. John, l-ewwel net insellimlek, grazzi tal-li aċċettajt li tinaqat maħna din l-intervista u proset li l-ekun il-partitarji kollha tat-tim tal-Awstralja għal kwalifikazzjoni li naħseb ftit minn nies stennew, forsi ħafna kienu jistennew li se jgħaddu Franza, iċ-Champions tad-dinja u Danimarka, imma fil-verità l-Awstraljani jirnexxielkom tikkwalifikaw ukoll għal round tal-aħħar 16. Reazzjoni tiegħek għal il-kwalifikazzjoni l-ewwel John. Hekk jogħġbok? Ekku, nsellem lilek Antonello u nsellem it-telespettaturi tiegħek, sikwaċi tiegħek. Iva, hija sorpriża li għaddejna aħna u mhux Danimarka. Naħseb 90% tal-popolazzjoni ta' madwar id-dinja li jsegwi l-futbol ħaseb li lanqas biss kellna ċans li ngħaddu u ħafna minnhom naħseb forsi tielet post konna niġu ma naħseb ir-raba post kienu qegħdin nagħtuna laqqas biss naħseb kienu qegħdin jimmaġinaw li ħanirqu logħba. Sorpriża sabiħa kienet u gburi. Imma jien fl-opinjoni tiegħi kont naqqa fiduċjuż li ħangħaddu. Kellna naqqa kwalifikazzjoni diffiċli, iva. Ħafna nies jaraw ir-riżultat li kellna matul il-kampanja tal-kwalifikazzjoni li ġejna t-tielet post mill-grupp tagħna tal-Asja u mbagħad kellna rridu nilagħbu mat-tielet post mill-grupp ieħor u l-playoff kontra l-Peru biex ngħaddu għall-World Cup. Ħasbu li ma kellniex tim adekwat tal-World Cup u fil-fatt ħasbu wkoll in-nies li l-Peru ħajrbħu u jgħadduna jgħaddu għall-World Cup. Imma kienet sorpriża lihom u anke ħafna nies dan li għaddejna issa l-round li jmiss. Żgur li l-ewwel kellkom dik it-telfa ma' Franza fejn anki saħansitra mortu minn fuq. Biss mbagħad irnexxielkom ukoll tirbħu kontra t-Tunezija u mbagħad kontra id-Danimarka. Li ma taħseb li kien il-moment li speċi anki inti f'moħħok attiva nistgħu nagħmluha u nistgħu ngħaddu. Kontra Franza naħseb li ġara mhux għax tlifna imma li ġara inħsadna bina nfusna. Il-coach naħseb kellu mentalità li kellu pjan li forsi għal draw fil-ewwel half. U naraw x'nistgħu nagħmlu fit-tieni half. Qatt ma konna naħseb li ħanobsru li ħaniskurja daqshekk kmieni. Once li skurjana daqshekk kmieni naħseb il-fatt li mbagħad erġajna tfajna defense fid-difiża u għamu Franza ma tistax tagħmilek kontrihom. Literalment mbagħad ġabuna fix-xejn. Mbagħad kontra ħadd fiduċja aktar kontra t-Tunezija, meta rbaħna dik il-logħba, u qed hemmhekk qed naħseb li għandna ċans. U mbagħad konna d-Danimarka għajna bl-istess ritmu irnexxina nirbħulhom u ngħaddu. Hemm xi plejer mill-iskwadra attwali tal-Awstralja li forsi tara anki jimxi fil-passi tal-vari Mark Vidunka, Harry Kewell u anki jagħmel isem barra mill-kontinent u anki forsi ma xi tim prinċipali fl-Ewropa? Iva, fid-difiża fil-fatt għandna tnejn.
li naħseb issa wara di l-World Cup ikun naqa fajnejn in-nies, fajnejn il-clubs. Huwa Harry Stutar u Kai Rhodes. Harry Stutar jilab ma' l-Istow u Kai Rhodes jilab ma' l-Hearts. Apparti jekk, hemm player li wkoll naħseb li u tajjeb ma s'issa ma ġiex ċaqsek introduċut fit-tim Awstraljan li huwa Geraint Puwal li għandu 18-il sena issa ħajnaqad dak mal-Newcastle. Sissa dak għadna ma rajniex il-potenzjal tiegħu sissa. Imma Harry Stutar u Kai Rhodes kienu tajbin ħafna fid-difiża u dawk l-iktar li qegħdin imexxu naħseb sissa. Niġu issa għal-lejla. Lejla l-Awstralja ser tkun qed tilab kontra l-qawwa ta' Lionel Messi, Lautaro Martinez, Angel Di Maria, insomma mal-Arġentina illi fost ħafna huma il-wieħed mit-timijiet favoriti illi jirbaħ din it-tazza. Realistikament, John, kemm qed tara diffiċli li tilabu u forsi tagħmlu xi miraklu ieħor? Ara, l-logħba tal-Arġentina diffiċli ħafna. M'hemmx bla ebda dubju. L-unika ħaġa li għandna favorina li issa bla pressure ta' xejn aħna. Li l-fatt li għaddejna hija diġà step kbira fejn ħadd ma basar li mhux ħanaddu. Ara, jina għab fiduċjuż, imma xorta għadni naħseb li huma ħajfku. Kapaċi t-logħba ma temmen? Ħantu għom logħba żgur. Aħna biex ngħidlek id-dritt, fit-2006 konna l-istess sitwazzjoni kif qegħdin issa, konna għaddejna mill-gruppi u konna ltqajna mal-Italja. U kontra l-Italja tajnihom logħba kbira. Mbagħad il-famuż penalti lejn l-aħħar li kien għaddu dubju jew le. Kontra l-Arġentina vera li huma aktar qawwa. Imma kif tiġik il-logħba? U jekk imorru lil mit-tazza tad-dinja li hija għaddejja bħalissa, din il-kwalifikazzjoni kemm tista' tkun ta' ħansejħilha springboard lejn il-progressi futuri tal-futbol Awstraljan? Nittama u għax aħna bħala futbol hemmhekk l-Awstralja huwa qisu livell inqas minn sports oħrajn. Dejjem għandek l-AFL, li sejħu Rules, il-Rugby League u Rugby Union, il-Cricket. Dawk huma dejjem l-sports tagħhom l-Awstralja. Il-futbol bħala soccer jkunu jafu hemmhekk. Ma tantx qisu xi sports qawwi. Din il-progress naħseb iva ħajġi iktar interessanti, ħajġbet iktar interess kemm bħala A-League, kemm bħala interess ġenerali. John, finalment, l-aħħar messaġġ li forsi tixtieq tgħaddi lill-partitarji Awstraljani illi qegħdin isegwu dina l-intervista qasira jekk jogħġbok. Mela, ngħidulhom biex ma jaqtawx qalbhom. Wasalna hawnhekk u tragward tajjeb ħafna. Il-logħba kif tista' tiġi kif tiġi u aħna m'għandna l-ebda pressure. U ngħidulhom ożi, oj, oj, oj. Tajjeb wis, grazzi John ta' din l-intervista li għamilt magħna. Wayne, ngħaddi l-linja lura lilek biex tkun tista' tkompli bil-programm Żona Mondjali. Grazzi John, grazzi Antonello. Issa nistgħu nagħtu ħarsa lejn ir-riżultati li rajna fl-aħħar round mill-fażi tal-gruppi. Jekk inħarsu minn gruppa kellna Ecuador li tilfu kontra Senegal b'skor ta' 2-1 u sfaw eliminati. Minn gruppa wkoll kellna l-Olanda tilbaħ 2-0 fuq il-Qatar li ngħidu l-Qatar kienu l-unika host nation li tilfu il-logħb kollha tagħhom fl-istorja tat-tazza tad-dinja, kien l-ewwel pajjiż.
Min grupp B kellna Wales titlef 3-0 kontra l-Ingilterra u l-Iran titlef l-iskor ta' 1-0 kontra l-Istati Uniti. Jekk nagħtu ħarsa lejn grupp D, kif rajna fl-intervista, is-Socceroos l-Awstralja jirbu 1-0 kontra id-Danimarka u Tunizija minkejja li tilba' 1-0 fuq Franza xorta waħda jiġu eliminati. Ġewwa grupp C, il-Messiku wkoll rebħu fuq l-Arabja Sawdija iżda xorta ġew eliminati. Ġewwa grupp C rajna l-Arġentina tirbaħ il-grupp hekk kif rebħu 2-0 kontra il-Polonja. Jekk inħarsu lejn grupp E kellna il-Ġermanja tirbaħ 4-2 kontra l-Kosta Rika. Minkejja dan din ir-rebħa ma kienx biżżejjed għall-Ġermaniżi kif il-Ġappun bir-rebħa tagħhom ta' 2-1 fuq Spanja telimina lill-Ġermanja. Ġewwa grupp F kellna l-Kanada titlef tielet logħba tagħha din id-darba kontra l-Marokk bl-iskor ta' 2-1 u l-Kroazja tispiċċa fid-draw ta' 0-0 kontra il-Belġju. Jekk inħarsu lejn grupp G kellna il-Kamerun b'sorpriża kbira kif rebħu 1-0 fuq il-Brażil u s-Serbja titlef 3-2 kontra l-Iżvizzera. Il-Korea t'isfel tgħaddi għal fażi li jmiss bir-rebħa ta' 2-1 fuq Portugal u l-Urugwaj tirbaħ 2-0 fuq il-Ghana. Issa nistgħu wkoll nagħtu ħarsa lejn il-bracket ta' fażi ta' l-aħħar 16. Bħalma taraw ħajkollna l-Olanda tilab kontra l-Amerika tinħares lejn in-naħa tax-xeluk bħalissa, l-Arġentina tilab kontra l-Awstralja, il-Ġappun tilab kontra il-Kroazja u il-Brażil kontra il-Korea t'isfel. Jekk inħarsu lejn in-naħa tal-lemin għandna Franza tilab kontra il-Polonja, l-Ingilterra kontra s-Senegal, għandna wkoll naħseb il-partitissima ta' din il-fażi tal-aħħar 16, il-Marokk tilab kontra Spanja, nitkellmu fuq il-Marokk iktar tard, però nħoss li huwa tim vera sottovalutat, u għandna wkoll il-Portugal tilab kontra l-Iżvizzera. Mela, x'nistgħu nieħdu mill-fażi tal-gruppi? L-ewwel ħaġa li nixtieq nirrimarka hija li kellna ħafna riżultati li ma stennejniex, ħafna sorpriżi. Għal fatt li f'din it-tazza tad-dinja ħassejt li ma kienx hawn tim wieħed batut. Forsi l-Qatar kienu batuti u anke l-Kanada, iva, nasab kien l-unika ġiex pajjiżi li spiċċaw bla punti fil-gruppi rispettivi tagħhom. Minkejja dan xorta l-Kanada kienu kapaċi jagħtu logħba lill-timiet il-kbar. Kellna wkoll diversi stilel ġodda fosthom nixtieq insemmi lil Craig Goodwin ta' l-Awstralja, plejer li verament laqatni, plejer eċċellenti, fil-fatt skurja kontra Franza u kellu ħafna prestazzjonijiet tajbin. Salem Al-Dawsari ta' l-Arabja Sawdija li minkejja l-Arabja Sawdija ma ddewx xorta kienu qed mill-iktar timijiet li kienu ta' sorpriża li jaħseb kollu ħajkunu batuti immens iżda kienu kapaċi jilagħbu l-logħob vera tajjeb. Hawnhekk nerġa' mmur għal punt li semmejt qabel li m'hawnx tim wieħed ħażin hekk kif kulħadd qed jilgħab għal pajjiżu qed inħoss. U l-iktar plejer li laqatni kolli nħoss huwa Kaoru Mitoma tal-Ġappun li naħseb fi ħajti nista' ngħid li vera ftit rajt plejers jiġru u jirsistu daqsu fuq il-linja. Il-plejer bħalissa qed jilgħab ma' Brighton, però ma noħodix bi kbira jekk ikun hawn xi tim kbir jippruva jaħtfu u jqiegħdu fl-iskwadra
tiegħu. Ukoll nixtieq insemmi xi sorpriżi li kellna fosthom rajna l-Kamerun tirbaħ kontra l-Brażil minkejja li l-Kamerun ma bdew xorta kien riżultat pożittiv immens għalihom u it-tazza tad-dinja b'moral pjuttost għoli. Kellna il-Ġapun li semmet il-plejer tagħhom Kaoru Mitoma li il-pajjiż rebaħ kontra tnejn mill-akbar timijiet fl-Ewropa u spiċċaw l-ewwel fil-grupp. Tajjeb insemmu li f'dak il-grupp kien hemm punt fejn kienu se jgħaddu il-Ġapan u l-Kosta Rika. Vera tgħidli forsi minuta damu hekk hija, imma kien mument li ħajibqa' storiku fl-istorja tat-tazza tad-dinja. Tim li nixtieq insemmi wkoll semmejtu qabel waqt li kont qed ngħid ir-riżultati, il-Marokk li kienu wieħed mill-iktar timijiet b'saħħithom s'issa. Nazzarta ngħid li ma noħodix bi kbira li jaslu sas-semifinali u jeliminaw l-Ispanja fil-fażi tal-aħħar 16. Qajt imbellaħ nara l-lob tagħhom. Kienu flimkien mal-Brażil, Franza u forsi l-Ingliżi ħassejt li l-Marokk kienu mal-iktar timijiet b'saħħithom fit-tazza tad-dinja. Tgħidli hija ma labux kontra l-aqwa timijiet ma rajniehomx kontra l-Arġentina, kontra Franza, imma trid tiftakar li dawn labu kontra l-Kroazja li fil-tazza tad-dinja li għaddiet spiċċaw it-tieni, spiċċaw fil-finali. Labu kontra l-Belġju li minkejja li kienu sorpriża b'mod ħażin, xorta waħda huwa l-pajjiż li skont il-FIFA World Rankings huwa t-tieni l-aqwa fid-dinja. Il-Marokk verament kienu ta' sorpriża iżda ma kontx qatt ma kont ngħid li kienu tim li taqta' l-barra Marokk, qatt ma kont ngħid li huwa pajjiż li taqta' l-barra għax għandhom plejers ta' kwalità kbira, għandhom Ziyech li forsi vera tisiba diffiċli biex jibda ma' Chelsea, però qabel ma spiċċa ma' Chelsea rajnieh li dak plejer għandu kwalità u talent kbir. Hakimi wkoll fullback, wingback eċċellenti li nixtieq nara iżjed minnu għax għalija sfortunatament jilgħab fi Franza u f'Malta diffiċli tipprova tara l-logħob ta' li jkunu fil-kampjonat domestiku ta' Franza u l-Marokk ukoll għandhom lil Boufal ta' Southampton li huwa plejer tajjeb immens bil-ballu f'saqa. Kellna l-Awstralja kienu sorpriża wkoll kif eliminaw lid-Danimarka u t-Tunezija. Kif irrimarkajt fil-kitbiet tiegħi dejjem ħassejt li ġieda t-tieni post se tkun bejn id-Danimarka u t-Tunezija iżda l-Awstralja kompletament ħasduni li xfir minn hawnhekk nixtieq niskuża ruħi li John Sherry għax verament ħadthom for granted. Dak kollox minn naħa tiegħi infakkarkom li dan il-video se jittella wkoll fuq il-YouTube page tagħna li minn hawnhekk inkeġġiġkom biex tmorru tinkitbu. Antonello wkoll se jtina reazzjoni tiegħu wara l-logħba Ingilterra kontra Senegal, nixtieq ngħidu good luck il-Antonello dik il-logħba. Partita tajba ħafna li mhux ta' min jitlifha. Narakom.